Illum nagħmlu tifkira ta' San Leonardo Kimura. In-nannu ta' Leonardo Kimura kien l-ewwel persuna Ġappuniża li kien magħmed minn San Franġis Saverio. Leonardo kien mgħallem minn meta kien żgħir lir-reliġjon Kristjana u attenda l-iskola tal-Ġiżwiti f'Nagasaki l-Ġappun. Serva bħala katekista laik u sifer ma' qassisin Ġiżwiti fuq vjaġġi missjonarji u kien jgħinhom billi jsajrilhom u jħitrilhom. Meta l-Ġiżwiti kienu mkeċċija mill-Ġappun fl-1614, Leonardo qatt lura u ħadem waħdu għal xi snin jgħix maħrub mill-fidi tiegħu. Fl-1619 kien maqbud minn grupp żgħir ta' nsara u kellu jilbes bħala raġel Ġappuniż, għalhekk dawk li qabduhom ma kellhom l-ebda idea li qabdu Ġiżwita. Meta Kimura qalilhom li kien Ġiżwita, tefewh il-ħabs. Fil-ħabs huwa kompla l-missjoni tiegħu bħala katekista. Ikkonverta ħabsin u priġunieri u bidel il-ħabs f'komunità nisranija b'ħinijiet fissi għat-talb u l-meditazzjoni. Din il-ħidma batitu għal-martirju u għamiet fit-18 Novembru tal-1619.